Sal-aħħar ta' Ottubru li għadda, in-numru ta' tfal taħt il-kura tal-Istat kien ta' 291. Biex tifel jew tifla jitpoġġew taħt il-kura tal-Istat, titieħed deċiżjoni mill-ħaddiema soċjali tad-Direttorat tal-Ħarsien tat-Tfal li jarfu li l-kura li kapaċi joffri l-Istat hija aqwa minn dik li tkun qed toffri il-familja. Id-direttur ta' dan id-direttorat, Steve Libreri, spjega ma' One News kif ħafna mill-każijiet isiru magħrufa wara rapporti ta' traskuraġni jew abbuż lit-tfal li jista' jkun fiżiku, sesswali jew psikoloġiku. Ġieli niltaqgħu ma' tfal illi lanqas għandhom struttura ta' iġene, pereżempju li jridu jgħixu ġo dar li hija maħmuġa, li m'hemmx kultura ta' ndafa, li ma jinħaslux, il-ħwejjeġ tagħhom ma jkunux maħsula. Għandna babies pereżempju illi it-traskuraġni tal-ġenituri tagħhom twassalhom biex pereżempju n-nepi ma tinbidilx jew forsi anki ġieli jitmawhom ikel li jkun imħassar jew ma jitmawhomx ikel. Ġifieri dan l-ispektrum ta' esperjenzi ta' tfal lokali huwa pjuttost mifrux. Hemm grupp ta' tfal oħra li ma jsofrux azzjonijiet diretti imma jkunu qed ibatu minħabba ċirkostanzi tal-ġenituri tagħhom. Dawn it-tfal ikunu jafu jew ikunu qegħdin jiġu esposti għal ġlied, meta ngħid ġlied huwa vjolenza tajjeb, vjolenza domestika bejn il-ġenituri pereżempju, fejn ikollok pereżempju missier qed isawwat lil mama quddiem it-tfal. Dak kollu huma esperjenzi tossiċi għat-tfal. Jew forsi tfal li jkunu qegħdin jesperjenzaw il-ġenituri tagħhom f'sakra li ma bħala kuljum. Mit-tfal li jinsabu taħt il-kura tal-Istat bħalissa 142 jinsabu foster care, 89 oħra fid-djar residenzjali, 35 fid-djar fil-komunità, 3 tfal qed jattendu programm residenzjali u 22 li qegħdin fil-proċess li jerġgħu jingħaqdu mal-familja bioloġika tagħhom. U x'inhu l-ambjent li fih tingħata l-kura alternattiva, Libreri saħaq li l-Istat għandu l-obbligu li joffri kura tajba daqs dik li tingħata familja mingħajr sfidi soċjali. Spjega li l-Gvern qiegħed kontinwament jinvesti biex is-servizz ikun tal-ogħla livell. Kieku kellek tħares lejn id-djar residenzjali illum u tikkumparhom mal-metodoloġija li kienet tiġi provduta jenna f'50 sen ilu bil-famuż istituti, ħadd innota qabża kbira, ħadd innota żvilupp qawwi f'dak l-istandard. Ġifieri kulħadd, servizzi tal-Istat, servizzi ta' NGO, servizzi mill-Knisja, huwa kommess biex lil dawn it-tfal vera jagħtihom option aħjar ħalli nammeljorawlhom il-kondizzjoni tal-ħajja tagħhom u mhux inħalluhom imwaħlin fejn kienu. It-tfal jistgħu jibqgħu taħt il-kura tal-Istat sal-età ta' 18-il sena. F'ċertu każijiet jinħass il-bżonn ta' permanenza, imma l-għan dejjem jibqa' li l-familji nagħtaw l-għajnuna li jkollhom bżonn biex jerġgħu jingħaqdu flimkien. Kun hawn ħafna familji li jirnexxielhom jieħdu l-għajnuna mis-servizzi soċjali u mis-servizzi ta' ħeltu psikoloġiċi u jirnexxielhom jamiljoraw u allura jkunu jistgħu jieħdu l-itfal lura. Ġifieri aħna dak l-iskop ewlieni huwa li nirreintegraw il-familji u nżommuhom flimkien.